Iktar minn 700,000 passiġġier għaddew mill-ajruport f'Awwissu. Il-kumpanija li tmexxi l-ajruport qalet li x-xahar li għadda reġa' kiser ir-rekord tal-passiġġieri meta għaddew mill-ajruport iktar minn 760,000 passiġġier. L-ajruport qal li dan sarraf f'żieda ta' 9.5% fuq l-istess xahar tas-sena li għaddiet u stabbilixxa r-rekord ta' traffiku ġdid għall-ajruport. Dan ifisser li f'Awwissu l-ajruport kellu 24,500 moviment ta' passiġġieri kuljum. Iż-żieda fin-numru ta' passiġġieri hija marbuta wkoll ma' żieda ta' 9.7% fil-movimenti tal-ajruplani. Fil-fatt f'Awwissu telgħu u niżlu fl-ajruport iktar minn 5,000 ajruplan. L-MIA qalet li l-maġġoranza tal-passiġġieri ġew mir-Renju Unit, l-Italja, il-Ġermanja, Franza u Spanja, fejn is-suq Spanjol ra żieda ta' 30% fil-passiġġieri. Żieda notevoli attribwita mal-fatt li r-rotot Spanjoli żdiedu bl-introduzzjoni ta' titjiriet lejn Bilbao, Malaga u Sevilla. Skont is-Summer Season Travel Report għall-2018, Malta qed issir dejjem iktar popolari ma' turisti Brittaniċi li jsifru fuq btala. F'dan ir-rapport Malta tidher mal-10 tiswieq li kibru bl-aktar pass maġġel għall-istaġun tas-sajf brata ta' tkabbir ta' 13.7%.